Fl-aħħar jiem propju fl-ewwel ta' Ġunju daħal fis-seħħ roħs fuq diversi mediċini. Roħs li kien possibbli wara inizjattiva tal-Awtorità Maltija l-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur l-MCCA u l-Awtorità tal-Mediċini. Jispjega dwar dan il-professur Anthony Seracino Nglot, chairperson tal-Awtorità dwar il-Mediċini. Li għamilna dialogu f'temna u bil-konvinzjoni u bil-komunikazzjoni bejnietna u bejn il-kumpaniji barra wasalna biex seta' jsir dan ir-roħs biftehim u b'kulħadd hekk ħareġ kuntent u gwadanja il-konsumatur. Fost il-mediċini li raħsu nsibu żokkor tal-20 mg din tintuża għal persuni li jbatu mill-kolesterol. Il-prezz niżel minn 25 euro l 9.96 €. L-omeprazol joħduha persuni li jbatu mill-laċtu fl-istonku. Id-doża tal-20 gramma kienet tiswa 13.39 €, issa ġiet tiswa 9.24 €. Cipralex hija mediċina kontra d-depressjoni u minn 24.13 € ġiet tiswa 16.08 €. Il-mediċina Lopres tal-50 mg li tintuża minn persuni li jbatu mill-pressjoni ġiet tiswa 12.75 € qabel kienet tiswa 17.40 €. Il-mediċina Deanxit li tintuża minn persuni li jbatu minn ansjetà kienet tiswa 11.98 €, issa ġiet tiswa 8.98 €. Il-mediċina Hytrin ta' 5 mg kienet tiswa 25.85 € u issa din ġiet tiswa 20.46 €. Din tintuża minn pazjenti li jbatu bil-prostata. Il-ħsibu li ftit iktar minn 20 mediċina li raħsu fl-ewwel ta' Ġunju ma jkunux tal-aħħar. Dawn it-taħdidiet huma għaddejjin, huma kurrenti, huma għaddejjin minn żmien għal żmien u nisperaw iva li jkun hawn każijiet oħra li jkun hawn roħs.